Il-qorti laqat mandat ta' inibizzjoni li għamlet il-kumpanija Air Malta fil-konfront tal-Alpa il-Union tal-Bdoti għalhekk għalissa t-titjiriet se jibqgħu għaddejja b'mod normali. Il-kumpanija Air Malta sostniet li l-kwistjonijiet li fuqhom ġew ordnati l-azzjonijiet industrijali ma jaqgħux fil-kategorija tad-definizzjoni li tagħti il-liġi ta' tilwima industrijali li mħallef Tony Abela laqat talba tal-Air Malta. Fi stqarrija l-Air Malta qalet li wara d-deċiżjoni tal-qorti l-andament tax-xogħol tal-linja tal-ajru se jkompli jaħdem b'mod normali. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti Maltin minnaħa tagħha esprimiet it-tama li tinstab soluzzjoni kemm jista' jkun malajra għal din il-kwistjoni minħabba t-teddida li jista' jaffaċċja s-settur tat-turiżmu f'pajjiżna. L-MHRA talbet lil partijiet involuti biex jersqu mal-mejda tad-diskussjoni biex isibu soluzzjoni qalu li l-azzjoni industrijali bħalissa tista' twassal għal ħsara l-industrija li fiha sar investiment ta' 20 ta' miljuni u li tħaddem eluf ta' ħaddiema. Anke l-Kamra tal-Kummerċ u l-Intrapriża appellat biex jirbaħ is-sens komuni f'din il-kwistjoni u l-interessi tal-ftit m'għandhomx iħarbtu l-futur tal-ħaddiema l-oħra. Il-Kamra tal-Kummerċ u l-Intrapriża saħqet għal soluzzjoni f'din is-sitwazzjoni biex ma jkunx hemm riperkussjonijiet fuq l-industrija tat-turiżmu kif ukoll fuq il-futur tal-Air Malta.